Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien trasparenti mal-poplu rigward is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu u għall-Partit Laburista li biskop malin prova jxerred gideb kif jagħmel dejjem. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello f'intervista waqt il-programm Extra immexxi minn Xavier Balzan fuq il-PBS fejn Charles Bonello tkellem dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi u kif il-ħtiġijiet finanzjarji tal-partiti illum il-ġurnata huma totalment differenti u għalhekk jirrikjedu ammont kbir ta' flus u spjega li fiha nfisha din il-ħtieġa finanzjarja tpoġġi responsabilità kbira fuq il-partiti sabiex ikunu dejjem aktar trasparenti mal-poplu, xi ħaġa li l-Partit Laburista qed jibqa' jirrifjuta li jagħmel. Kien għalhekk li s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spjega l-fatti kollha li jirrigwardjaw l-obbligi finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista. Aħna qed ngħidu 11 miljun tal-partit, 32 miljun komplessivament. Ħadd ieħor qed jgħid biss il-Partit Laburista u għalhekk jien qedlek forsi l-ġurnalisti ma fehmux imma l-Partit Laburista fejn tajjeb aħna xi preżentajna, il-Partit Laburista iddikjara bil-fors għax ippreżenta l-accounts id-djun tal-partit. Però jgħidlek xi ħadd f'Malta hawnhekk għax semma l-Partit Laburista jgħid kemm huwa d-dejn kompless tal-Partit Laburista bil-kumpanniji. Charles Bonello saħaq illi Belix Borġ fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista il-bidla issa bdiet tinħassew tant illi nġabret ukoll somma tal-fuq minn 1,200,000 euro f'dawn l-aħħar 3 xhur dan apparti riformi sħaħ sabiex il-Partit Nazzjonalista jkompli jissaħħaħ finanzjarjament dan meta għandna gvern li għandu fil-pussess tiegħu poteri kbar. Kif tara Alex Borġ bħala kap tal-partit? Kompla jsaħħaħ l-istrutturi finanzjarji tagħna, sewwa anki permezz ta' iktar nies iffokati fuq il-finanzi tal-partit. Aħna bħalissa qegħdin naraw ukoll illi kif wieħed ukoll proċess li kien ġabeda, però kif wieħed ukoll Alex Borġ illi jikkommerċjalizza l-assi tagħna, aħna għandna 38 miljun assi għax aħna l-gażini tagħna fil-maġġoranza estrema tagħhom huma proprjetà tagħna, il-ftit li għandna mikrin mingħand mhux misruqin mingħand in-nies, mikrin mingħand in-nies il-ftit tajjeb. B'dan kollu sewwa u wkoll billi naraw illi ndaħlu iktar donazzjonijiet kif ġara fil-maratona li għaddiet ta' Diċembru u fil-maratona ta' Ottubru, irridu naraw li nibdew insolvu l-problema biċċa biċċa. Matthew Polidano għal Net News.